F'Awwissu l-qatt f'pajjiżna reġa' naqas bi ftit aktar minn 300 persuna. Dan ħareġ minn statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Skont l-NSO ix-xahar li għadda kien hawn 3672 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Dan ifisser li f'Awwissu kien hemm ftit aktar minn 300 persuna inqas jirreġistraw għax-xogħol meta mqabbel ma' Lulju. Skont l-istatistika tal-NSO jirriżulta li għat-tielet xahar konsekuttiv f'Malta naqas il-qatt. Filwaqt li f'Mejju l-ammont ta' nies jirreġistraw kien tela l-4409, sal-aħħar ta' Awwissu n-numru ta' dawk ifittxu xogħol kien naqas għal 3672. B'hekk fuq medda ta' 3 xhur l-ammont ta' nies qiegħda naqas b'aktar minn 700 persuna. F'Ġunju wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-qatt kien diġà niżel bi kważi 140 persuna. F'Lulju bit-tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq is-settur turistiku, il-qatt niżel bi kważi 290. Dan ifisser li wieħed minn kull 6 persuni qiegħda f'Mejju issa m'għadhomx jirreġistraw għax-xogħol. Fi-stqarrija l-Gvern qal li s-saħħa tal-irkupru ekonomiku qed tinħass saħansitra b'aktar qawwa fil-Gżira Awċija. Imqabbel ma' Mejju f'Awwissu fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet, in-numru ta' dawk li qed ifittxu xogħol naqas b'28%. Hawnhekk huma wieħed minn kull 4 persuni li kienu jirreġistraw f'Mejju issa sabu impjieg. Il-Gvern qal li l-indikazzjonijiet huma li anke f'Settembru l-qatt kompla jonqos f'pajjiżna. Dan b'kuntrast tas-sitwazzjoni ekonomika internazzjonali li donnu qiegħda terġa' tmur għall-agħar. Il-Gvern tenna li bħalissa teħejji sensiela ta' miżuri biex tkompli tissaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna. Dan permezz tal-budget li se jitħabbar f'Ottubru u li hu mistenni jwassal għal stimulu ekonomiku ieħor bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna. Intant brabta mal-istatistika irreaġixxa fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela li saħaq kif iċ-ċifri juru pajjiż li qed jirkupra u li qed jissaħħaħ.